Bħala miżura proposta fil-manifest elettorali Malta Flimkien se jiġi draftja tender għal Central Data Repository bilan li titnaqqas il-burokrazija b'mod drastiku fil-waqt li jitnaqsu l-ispejjeż. Flaqa mal-medja l-Ministru għall-Ekonomija, l-Fondi Ewropej u l-Artijiet Silvio Xkembri flimkien ma' rappreżentanti mill-Malta Business Registry spjega kif l-istudju brabta ma' dan tlesta qabel iż-żmien fil-waqt li aċċenna wkoll għal diversi konsultazzjonijiet li saru ma' diversi entitajiet privati u pubbliċi. Ġie spjegat kif permezz tat-teknoloġija diversi dipartimenti li ma jikkomunikawx flimkien u bekk joħolqu l-burokrazija issa se jkunu jistgħu jiksbu informazzjoni awtentika permezz ta' pjattaforma komuni. Ikun hemm sistema li l-informazzjoni li l-individwu u kumpanija ħafna drabi tippreżentaha għal diversi entitajiet jew diversi anke s-settur privat. Diversi drabi minkejja għandek l-istess dokument, inti di tagħmilha tippreżentaha darba biss fuq wallet li jkun aċċessibbli ovvjament għal dak li jkun, imbagħad dik il-persuna tkun tista' tixxerjaha mal-entitajiet konċernati. Intqal ukoll kif din is-sistema proposta ntlaqat tajjeb ferm kemm mill-entitajiet tal-Gvern u anke dawk fih dan is-settur privat. Il-Ministru Xkembri ta' wkoll eżempju ta' kif se taħdem din is-sistema. Eżempju, l-karta tal-identità se tkun tista' tiġi mtella fuq dan il-wallet fejn tiġi wkoll awtentikata u ċertifikata bħala veritiera. Bekk l-individwu ma jkollux għalfejn jippreżenta l-karta tal-identità b'mod fiżiku kull darba iżda tuża din is-sistema biex tgħaddi l-informazzjoni. Żied jispjega li minkejja din is-sistema mhix waħda obbligatorja, hija mistennija li tgħin bejn 80% u 90% ta' dawk li jridu jagħmlu użu minn dawn is-servizzi. Madankollu ir-reliance fl-entitajiet fis-subject persons xorta jibqgħu huma b'mod individwali li jiddeċiedu jieħdu d-deċiżjonijiet. Pereżempju fejn jitlu due diligence report, jekk inti għandek bank li jrid jiddeċiedi fuq il-persuna jekk jipproċedix jew b'loan jew inkella b'xi deċiżjoni oħra, ħajqa id-deċiżjoni aħħarija ta' dak il-bank individwali. Geraldine Spiteri Lucas li għal-kap eżekuttiv tal-Malta Business Registry spjegat kif l-ewwel fażi se tkun miftuħa għall-entitajiet pubbliċi. Żidet tajt li kull entità hija obbligata li meta jkollha applikant ġdid sabiex jiftaħ negozju ikun hemm bżonn li jsir due diligence fuq dik il-persuna. Qalet li t-tieni parti se tinfetaħ għal persuni suġġetti bħal banek, nutara, avukati u awdituri fost l-oħrajn li jkun jeħtieġ li jagħmlu dan il-proċess. Dan il-portal mhux ħajati konferma jew le li ċerti persuni suġġetti jew entitajiet jekk jaċċettawx dak il-klient jew le. Ġifieri l-informazzjoni ħatkun hemmhekk, ħajkun hemm rapporti estratti minn reġistri pubbliċi li għandna f'Malta biex nibnu rapport fuq persuni individwali jew kumpaniji. Iżda id-deċiżjoni aħħarija dejjem se tkun tal-persuna suġġetta jekk taċċettax dak il-klient tal-investiment f'pajjiżna jew le. L-Steering Committee għal din is-sistema se jkun magħmul minn rappreżentanti minn diversi entitajiet fosthom mill-FIAU, mill-MFSA, mill-Bank Ċentrali, mill-Malta Business Registry, mill-Ministeru għall-Finanzi, il-Ministeru għall-Ekonomija u 3 esperti.